Żagħżugħ ta' 28 sena minħal qormi wieġeb mhux ħati wara li tressaq il-qorti akkużat li sawat lis-sieħba tiegħu li hija tqila b'manku ta' xkupa. Ir-raġel li ismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti der quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella it-tlieta wara nofsinhar akkużat li kkaġuna ġrieħi ħfief u li attakka lis-sieħba tiegħu li magħha qed jistenna tarbija. Il-prosekuzzjoni qalet kif fit-3 ta' April ġewwa l-Belt issejħet l-assistenza tal-Pulizija wara li mara deret tiġri barra u tajjat waqt li kellha d-demm ħireġ minn ferita f'rasha. Id-difiża allegat li r-raġel irreaġixxa wara li ġie attakkat b'imqass waqt argument bejn il-koppja. Il-Maġistrat Gabriella Vella wara li semat is-sottomissjonijiet laqgħet talba l-ħelsien mill-arrest bil-kundizzjoni l-akkużat ma jikkuntattjax bl-ebda mod lill-vittma u li jiffirma ġewwa l-Assa ta' Bormla 3 darbiet fil-ġimgħa. Ġiet imposta wkoll ordni ta' protezzjoni favur il-vittma. Francis Vassallo ta' 67 sena minn ħalaxa ġie kkundannat 15-il xahar ħabs sospiżi għal 3 snin wara li nstab ħati li kien qed jisraq l-elettriku minn ħanuta x-xahar Mikri lil koppja 17-il sena ilu. Vassallo tresaq il-qorti miex li bata akkużi fosthom li seraq beluf ta' euro f'konsum ta' elettriku għad-danni ta' din il-koppja. Mill-provi li tresqu quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Di Mek ħareġ li l-akkużat kellu d-dar tiegħu fuq il-ħanut u għadda wajer mix-xaf tal-ħanut għal garaxx tiegħu u kien qed jisraq id-dawl minnu. Fix-xhieda tagħha l-vittma qalet li f'Marzu ta' sentejn ilu innutat li kienet qed taħli ħafna dawl meta l-ħanut kellu jingħalaq minħabba l-pandemija. Hija qalet li ntebħet dan is-serq meta qal darba darbtejn marret il-ħanut u rat il-meter tad-dawl itebteb meta fil-ħanut kien ikun hemm kollox mitfi. Hija semmiet kif il-kontijiet kienu qegħdin jiġuhom għoljin bl-ammonti jvarjaw bejn 400 euro u 600 euro. Meta l-Maġistrat Frendo Di Mek ġiet biex tagħti s-sentenza hija remarkat li Vassallo ma sab ebda diffikultà jisraq mingħand min kien qed iħallsu l-kera ma wera l-ebda rimors u lanqas ipprova jikkumpensa lill-koppja. Tork ta' 34 sena li jgħix ħalluqa ġie kkundannat sentejn ħabs sospiżi għal 3 snin wara li nstab ħati li ħaraq karozza tal-għamla BMW fi triq Clarence l-Imsida. It-Tork li jaħdem bħala manager f'ħanuta ammetta li fi żbieħ is-26 ta' frar li għadda ta' nar il-karozza ta' Tork ieħor. Fuq il-post issejħu l-uffiċjali mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li kkontrollaw in-nirien madankollu il-karozza laħqet inqerdet għal kollox. Minn barra s-sentenza ta' ħabs sospiża, il-Maġistrat Donatello Frendo Di Mek ordnatlu jħallas lil sit il-karozza 14,000 euro. Il-każ kien investigat mill-ispetturi Jeffrey Scicluna u Jonathan Rensley.